Permezz ta' stqarrija l-Union tal-Edukaturi Professjonisti qalet li mhux se tippermetti l-edukaturi u wliedna jintużaw bħala guinea pigs f'xenarju fejn possibilment jafu jiżdiedu l-każijiet tal-coronavirus. L-istqarrija nħarġet fid-dawl tal-fatt li l-Prim Ministru Robert Abela l-ħadd li għadda fuq l-istazzjon laburista ikkonferma li se jinfetħu child care centers u fl-ewwel ta' Lulju se tibda skola sajf. Il-UP qalu li mill-ġdid il-Gvern naqas milli jiddiskuti magħhom qabel ittieħdet din id-deċiżjoni u li l-allima għadhom sallu mingħajr ebda informazzjoni dwar dak li se jiġri. Huma tennew li din l-aħbar ħarġet meta preżentament għadhem restrizzjonijiet rigward id-distanzi soċjali u saqsew ukoll jekk dan kollu issa u se jaqa'. Saqsew ukoll kif se jaħdmu l-edukaturi taħt ċertu miżuri meta fir-realtà l-ħafna affarijiet huwa kważi impossibbli li taħdem fi klassi b'restrizzjonijiet. Il-Union qalet ukoll li l-SCs ma jistgħux iżommu d-distanza minn mal-istudent tagħhom u talbet għal bosta drabi biex il-Gvern jikkonsulta mal-edukaturi. Intant, fl-istqarrija li kienet iffirmata mill-kap eżekuttiv tal-istess Union Graham Sansone, intqal il-Ministeru tal-Edukazzjoni għandu jagħti linji gwida u jinforma b'ċarezza dwar dak li se jsir għax bħalissa l-allima kif ukoll il-ġenituri jinsabu f'limbu u f'inċertezza.